Il-pulizija għaddejja bit-tfittxija għar-raġel x'aktarx Malti li l-bieraħ allegatament ipprova jwettaq hold-up mill-Knisja Kolleġjata u Bażilika tal-Isla. Sorsi qrib l-investigazzjonijiet tal-pulizija ikkonfermaw ma' One News li minkejja li mal-ewwel daqqatajn ir-raġel der li seta' kien ta' nazzjonalità barranija anke l-fatt li allegatament tkellem bl-Ingliż, fl-aħħar sigħat il-pulizija analizzat il-filmati elevati mill-kameras tas-CCTV u għalhekk għandha stampa żjed ċara qudiemha. Tul il-jum ta' tlieta, il-pulizija ġabret persuna brabta ma' dan il-każ iżda ħelsitu ftit tal-ħin wara. Kien għal-ħabta tad-29 ta' filgħodu tal-istess jum li raġel libes ħudi u b'maktur ma' wiċċu daħal fl-uffiċċju parrokjali tal-istess knisja fejn allegatament għeddet u aggredixxa lil wieħed mill-impjegati ta' dan l-uffiċċju u anke talbu l-flus. Kien wara li l-impjegat inqafel f'kamra f'dan l-uffiċċju li l-allegat ħallil kisser ħġiġa mill-bib permezz ta' għodda li kien qed iġorr u prova jiftaħ il-bib iżda bla suċċess u ħarab minn fuq il-post ftit tal-ħin wara. One News jinsab informat li bħalissa l-pulizija tistudja aktar fid-dettall il-filmati elevati mis-CCTV cameras li bihom u mammar dan l-uffiċċju sabiex tkompli tistabbilixxi iżjed fatti dwar kif ir-raġel spiċċa fl-uffiċċju parrokjali tal-Knisja. L-investigazzjonijiet dwar dan il-każ qed jitmexxew mid-Dipartiment tal-Investigazzjonijiet Kriminali flimkien mal-Assa ta' Bormla bil-għajnuna tar-Rapid Intervention Unit.